Kienet persuna anonima li qalet li l-pulizija xrat fl-inċident li seħ ix-xahar li għadda f'Paċeville u li fih inqatel Rumeni li kien aggredit bi 17 il-daqqat ta' sikkina. Meta uffiċjal tal-pulizija xed dwar dan l-omiċidju, id-difiża reaġixxi bil-qawwa kollha fejn qalet li jekk din il-persuna kif qal l-uffiċjal tal-pulizija trid tibqa' anonima ifisser li mhijiex se tixhed u dan huwa kollu hearsay. Dan ħareġ meta quddiem il-Maġistrat Nadine Lija komplet il-kumpilazzjoni ta' 3 Rumeni mixlin bil-qtil ta' Joseph Rivas. L-inċident kien seħħ fi Triq Ross fil-5 ta' Diċembru li għadda fit-3:09 ta' wara nofsinhar bil-vittma jmut fl-isptar Mater Dei. Waqt ix-xhieda tiegħu l-uffiċjal qal li kien hemm van bil-kaxxa miftuħa u mal-art kien hemm skufja li huwa fehem li setet weqgħet minn fuq wieħed mill-persuni involuti fil-ġlieda. Fil-ħin li kienet jiċċekkja ma' ħwienet oħra, ix-xhud qal li mar fuq bniedem li xtaq jibqa' anonimu. Dan qallu li xi nies minn dawk involuti għandhom x'jaqsmu ċirku ta' prostituzzjoni, qallu li kien hemm xi nies ibdew jieħdu t-te u mar grupp ieħor fuqhom u nqelet kwistjoni li trasformat fi ġlieda vjolenti. Il-persuna li ttieħdet bl-ambulanza kien jiżola ruħu spiċċa jaqla mingħand 2 jew 3 irġiel. L-istess persuna anonima semmitlu wkoll li f'xi ħin osserva aktar minn sikkina waħda li ntużat fil-ġlieda. Għaldaqstant id-difiża qalet li min issa qed toġġezzjona għall-ammissibilità ta' dawn il-partijiet tax-xhieda u l-allegati dikjarazzjonijiet tal-persuna anonima. Il-każ se jkompli fit-2 ta' Marzu. L-Ispettur Kertzara u Brian Xwiereb qed imexxu l-prosekuzzjoni, assistiti mill-avukati Darlene Grima u Kaylee Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Arthur Azzoppardi, Jacob Magri, Franco De Bono, Marion Camilleri u Charmaine Xere qed jidhru għall-akkużati.